Fil-ħajja reali d-diskors tal-budget mhux xi divertita, mhux ħaġa frivola qisek qed tara xi sensiela televiżiva u d-dejn li qed ikompli jżid il-gvern se jħallsuh ta' warajna. Sostna dan l-editur tal-gazzetta ta' The Malta Independent wara li l-Prim Ministru ħabbar li l-budget illi ġej se jkun, skontu, l-aqwa fl-istorja ta' pajjiżna. L-editur qal li din mhux l-ewwel darba li qabel tkellem diskors pompus u grandjuż fuq il-budget. Is-sena l-oħra kien saħaq li l-budget tal-2025 kien se jkun wieħed li jpoġġi l-ambjent u ċ-ċittadin fiċ-ċentru. Madankollu l-editur fakkar kif fir-realtà dak li għamel Robert Abela mar kompletament l-oppost. Din kif il-qerda ambjentali s-soktat bil-kbir taħt it-tmexxija ta' Gvern Laburista tul din is-sena, bl-editur jisħaq illi t-tifsira ta' governanza etika żgur mhux qiegħda fid-dizzjonarju tal-Labor. Fl-editorial intqal illi din ma hija xejn ħlief narrattiva politika illi se tiswa qares lil pajjiż fis-snin li ġejjin. Dan kif fl-aħħar 5 snin Robert Abela żied id-dejn tal-pajjiż għal 11 biljun euro, aktar mid-doppju tal-li kien meta tela fl-2020. L-editur insista li dan id-dejn żdied għaliex prattikament Abela ddeċieda li l-ġustizzja soċjali da wara ftit ħin politiku għall-ispejjeż tal-ġenerazzjonijiet futuri li jridu jħallsu d-dejn ta' Robert Abela biex l-istess Abela iżomm lill-elettorat kwiet. Fl-editorial intqal kif il-kont finali se jħallsuh uliedna u li tuliedna b'Robert Abela jiġi jaqgħu jqum mir-reperkussjonijiet ekonomiċi basta iżomm il-poter akkosta kollox. L-editur saħaq il-budget m'għandux ikun eżerċizzju ta' showmanship qabel l-elezzjoni ġenerali imma wieħed illi juri li l-gvern verament qed joħsib flus il-poplu jonfoq bil-aqal. Mhux biss biex iżomm fis-sigur lill-elettorat preżenti iżda anke lill-ġenerazzjonijiet futuri.